Ġie kummissjonat studju tekniku dwar l-aħjar rotta għal pipeline tal-gas bejn Malta u Sqallija. Il-Kumitat inkarigat mill-kuntratti iddikjara li ftehim ta' 478,000 euro ġie ffirmat bejn il-Gvern u l-kumpanija Belġjana Tractable Engineering. Il-kumpanija li tispeċjalizza fil-konsulenza dwar il-produzzjoni tal-enerġija għandha madwar 18-il xahar biex toħroġ bl-aħjar rotta għal pipeline bejn iż-żewġ gżejjer. Kien f'Ġunju li għadda li l-entità inkarigata mill-enerġija u l-konservazzjoni tal-ilma fiħdan il-Ministeru għall-Enerġija kienet ħarġet sejħa internazzjonali għal tenders biex isir l-istudju dwar il-pipeline. Is-sejħa ngħalqet f'nofs Lulju, l-istess xahar li fih il-Gvern kiseb 400,000 euro fondi Ewropej biex jiffinanzja l-istudju preliminari dwar il-proġett. L-istudju se jinkludi l-aħjar dissin tal-pipeline li huwa twil 150 km u l-aħjar infrastruttura mhux biss fil-baħar iżda wkoll l-art. Fit-tfassir tagħha l-kumpanija se tinkludi studji dwar strutturi li jaqdu sistemi diversi ma' xulxin, rotot fuq l-art u studju dwar l-istazzjonijiet f'Ġela u Dellimara. Fl-ewwel stadji tal-operat tagħha, il-power station il-ġdida li taħdem bil-gas f'Marsa Xlok se tkun qed taħdem bi provvista minn tanker. Vantaġġ ewlieni huwa li t-tanker ikun mobbli u allura jippermetti moviment f'każ ta' bżonn u meta jsiru aktar żviluppi fil-provvista tal-enerġija. Permezz ta' dan il-proġett Malta se tkun tista' tingħaqad ma' pipelines tal-gas Ewropej. Dan jipprovdi aktar garanziji għall provvista tal-enerġija.